Wara stennija ta' diversi xhur, fl-aħħar il-Gvern ħabbar l-istrateġija nazzjonali tiegħu għal wara l-pandemija, strateġija li n-naxxur nistaqsu dwarha u li l-Gvern baqa' jkaxkar saqajh sabiex jippubblika. Il-pjan fih 114 il-proposta li skont il-Gvern iridu jitwettqu fi żmien 3 snin, jiġifieri kważi se jkunu għaddew 5 snin minn mindu faqgħet din il-pandemija f'pajjiżna sakemm ikunu twettqu jew bdew dawn il-proposti. Mistoqsi dwar dan, il-Ministru responsabbli minn din l-istrateġija ikkonferma li fi żmien 3 snin jafu jkunu għadhom se jibdew uħud minn dawn il-proposti. Dawn l-inizjattivi ġanna tant huma mifruxin li ma tistax titfa' kollox f'keffa waħda. Inizjattivi skont il-każ u skont il-KPIs li qed jinħadmu mal-Ministeri, l-ownership diġà ġi stabbilita, imma l-KPIs għadhom qed jinħadmu. Dawn se jiġu jew mibdija jew indirizzati f'perjodu ta' 3 snin skont il-każ. Bl-istess Ministru jammetti li Malta għandha taħdem iktar fejn tidħol il-governanza tajba. L-istrateġija għandha sezzjoni partikolari li titratta l-governanza, li titratta l-oqsma li bihom iridu ntejbu mmexxu l-qoddim. Waqt konferenzi tal-aħbarijiet li saret l-erba' intqal li lan aħħari ta' dawn l-inizjattivi huwa li tingħata importanza lil 5 setturi li jinkludu l-kwalità tal-ħajja, l-infrastruttura, l-edukazzjoni, il-governanza tajba u l-ambjent. 5 setturi li l-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta diversi proposti għalihom wara li saret ħidma fil-clusters politiċi. Bil-Gvern għal darb'oħra reġa' kopja proposti tal-Oppożizzjoni.